Il-Partit Nazzjonalista huwa kontra s-sussidju għall-enerġija li jibqa' kif inhu mogħti mill-Gvern biex iżomm stabbli l-prezzijiet tal-enerġija għall-familji u għan-negozji. Permezz tal-kandidata nazzjonalista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Louisanne Pulis, il-partit ta' Bernard Grech saħaq li s-sussidju fuq id-dawl m'għandux jingħata lil kulħadd, inkluż lil fabbriki li jħadmu l-ħaddiema li jaqilgħu l-għajxin tagħhom għall-familji. Inti taħseb li l-sussidju m'għandux ikun l-istess għal kulħadd, għandu jkun għal min m'għandux bżonn u m'għandux ikun is-sussidjat. Il-Kummissjoni Ewropea wkoll qed tgħid lill-Gvern Malti biex iwaqqaf is-sussidju fuq l-enerġija, xi ħaġa li l-Gvern baqa' sodwara u jgħid li jrid iżommu favur il-familji u n-negozji biex iżomm ekonomija b'saħħitha li baqgħu jiċċertifikawha b'mod b'saħħtu l-esperti internazzjonali bħal Moody's fl-aħħar rapport tagħhom. Il-kap tal-Oppożizzjoni wkoll kien tkellem kontra s-sussidju fuq l-elettriku li qed jagħti l-Gvern wara li kien diġà ddikjara li jekk il-prezzijiet jolew barra minn Malta, pajjiżna jkun kostrett li jagħmel l-istess għaċ-ċittadini tiegħu. Li tibqa' tissussidja l-enerġija żgur li mhijiex l-aktar għażla sostenibbli. Louisanne Pulis li kienet qed tieħu sehem f'dibattitu fosthom mal-kandidat Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Thomas Bajada spiċċat anki tħawwad fuq is-sussidju li qed jagħti l-Gvern fuq l-elettriku. Mela, aħna qegħdin nitkellmu fuq is-sussidju tal-enerġija li qed jagħmel il-Gvern. L-ewwel nett, dawn is-sussidji bdew fi żmien il-COVID. Għaliex? Le, dawlu l-ilma, tal-kontijiet. Mux fi żmien minħabba l-COVID bdew daw il-ħafna. Le, issa bdew daw. Dal-sussidju li qed jagħti l-Gvern 600 miljun fis-sena li qed jagħti blanket subsidy. Ġifieri l-Gvern qed joħroġ sussidju biex il-kontijiet ma jolewx, id-dawlu l-ilma ma jolewx. Fl-istess programm fuq ix-xandir, Pulis ma eskludiċ koalizzjoni oħra, din id-darba ma' Arnold Cassola. Taħseb li wasal iż-żmien li l-Partit Nazzjonalista ifittex li jagħmel xi forma ta' koalizzjoni politika sejħla li ma' nies bħal Arnold. Partit Nazzjonalista dejjem kien miftuħ. Koalizzjoni oħra l-Partit Nazzjonalista tfakkar lin-nies f'dik li kien għamel Simon Busuttil meta baqgħet imlaqma bħala l-koalizzjoni tal-konfużjoni.